Il-Partit tal-Ugwaljanza, il-Partit ta' Mezzi Alternattivi ta' Trasport, il-Partit ta' Dritt tal-Ħajja, il-Partit tal-Apatija fost iż-żgħażagħ u partit ieħor fuq l-immigrazzjoni. Dawn huma 5 partiti li quddiem il-Parlament Malti resqu diversi proposti l-membri parlamentari eletti mill-poplu. Iż-żgħażagħ parteċipanti kellhom bejn 13 u l-35 sena u kollha jagħmlu parti mill-Kunsill Nazzjonali għaż-żgħażagħ. Therese li hija l-koordinatriċi tal-Partit tat Trasport fissret kif il-102 proposti imħejja huma mill-aktar innovattivi. Samna riżoluzzjoni fit-tnej, azzjoni immedjata u soluzzjoni tal-futur. Bażikament f'azzjoni immedjata għedna affarijiet li jistgħu jseħħu mal-ewwel. Affarijiet żgħar li għandhom xaqsmu ma' edukazzjoni, ma' xogħol, ma' teknoloġija, jiġifieri ITS systems, Intelligent Transportation Systems. U mbagħad fis-sessjoni l-oħra proponejna affarijiet iktar avventurużi bħal pereżempju riċerka fuq il-monorail. Proponejna ħafna affarijiet innovattivi għax aħna naħsbu li permezz tal-innovazzjoni biss u mhux politika partiġjana nistgħu niksbu bidla. Is-seduta fetħet b'riżoluzzjoni tal-Partit tal-Ugwaljanza li ħaseb min jinsab f'minoranza. Aħna li provajna nagħmlu fil-proposti tagħna fir-riżoluzzjoni tal-Ugwaljanza inħarsu lejn l-affarijiet li jagħmlu ħajjithom anke ħajjithom ta' kuljum forsi inqas minn ta' ħadd ieħor. U provajna nipproponu metodi kif intejbu l-ħajja tagħhom, kif intejbu anki il-mod kif is-soċjetà tħares lejn dawn in-nies. U dan kien il-qofol tal-risoluzzjoni tagħna. Din is-seduta speċjali tal-Parlament kienet it-13 l-edizzjoni tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fisser l-appoġġ li jagħti l-Kunsill lil dawn iż-żgħażagħ. Niltaqgħu magħhom kemm il-darba, nżommu kuntatt magħhom biex fejn jkollhom bżonn ngħinuhom anke nipprovdulhom kuntatti ta' NGOs u anke jekk ikollhom bżonn jiltaqgħu ma' xi MP minn naħa oħra. Aħna gburin ħafna illi bid-dokumenti li jipprovdu dawn iż-żgħażagħ aħna naħdmu biex nħeġġu il-critical thinking fost dawn iż-żgħażagħ. Hemm liġijiet li llum huma importanti għal pajjiżna li darba kienu proposti ta' dawn iż-żgħażagħ. Forsi proposta fost l-oħrajn li kienet il-vot 16 darba kienet ġiet proposta hawnhekk ukoll u xi snin wara wkoll ġiet maħduma fuqha miż-żewġ partiti fil-Parlament. U aħna nawguraw illi din tibqa' sseħħ u aħna bħala Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ wara llum nagħmlu preżentazzjoni ta' dawn id-dokumenti lill-Prim Ministru l-Kap tal-Oppożizzjoni. Tkellimna mal-parteċipanti fuq is-sem tagħhom f'din l-attività. Xortieti wkoll ħafna li qegħdin insemmaw leħinna fl-istituzzjoni ta' Malta. Stajna nitkellmu hawnhekk se jirawna n-nies, għaddew l-emendi u anke sa akkalla jrid imorru fil-Parlament u jiddiskutuhom il-membri parlamentari. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, interessanti u mod ġdid, opportunità ġdida li żgħażagħ kif aħna nistgħu waslu leħenna forsi dirett li politiċi tagħna